Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tat-Teatru, Teatru Manwell flimkien ma' Teatru Malta u l-Kunsill Malti għall-Arti organizzaw tours b'xejn ma' Teatru Nazzjonali Malti, it-Teatru Manwell. L-attività bl-isem ta' Manwell iftaħli inkludi tours minn żewġ atturi ewlenin f'pajjiżna u lilna wkoll fetħilna Teatru Manwell u laqqana mal-attur Narsi Kalamatta. Malli tħallna Narsi kien lest biex jagħti tur li jmiss u joffri opportunità lil pubbliku li jżuru jsir jaf ftit aktar it-teatru ftit jiem qabel ma jagħlaq biex isir xi xogħol fih. Proġett ta' €1,400,000 biex it-teatru jkollu sistema ġdida ta' ventilazzjoni li se tieħu post is-sistema li kienet ġiet installata lura fl-1811. It-tours twal sija li saru bil-Malti u bl-Ingliż inkludew dawra wara l-kwinti li s-soltu jinżammu magħluqa għall-pubbliku. Noħduhom fejn nagħmlu l-kostumi, fejn għandna l-wardrobe, fejn għandna 14,000 biċċa kostum u nagħmlu kostumi ġodda skont il-play jew l-opera li konna hawnhekk. Neħduhom fil-workshop fejn jibnu x-xeni u ntuhom ħiel ta' x'inhi l-ħajja tat-teatru kemm fil-platea u kemm wara l-palk. Kalamatta saħaq li t-teatru huwa parti mill-kultura tal-bniedem u huwa okkażjoni ideali fejn il-persuni jistgħu jaqsmu l-esperjenzi emozzjonali tagħhom. Fuq kollox Narsi tenna li t-teatru minn dejjem kien il-post tad-divertiment onest u temm jgħaddi dan il-messaġġ sabiħ li jirrifletti kemm għandna nkunu kburin b'dak kollu li pajjiżna kapaċi joffri saħansitra fejn jidħol it-teatru. Int sabiħa u Malta tagħna. Mhux għax Malti nfaħrek jien, issemmik id-dinja kollha, magħruf xmielek kullum kien.